L-infermieri membri tal-MUMN, il-Union tal-Infermieri u l-Qwiebel, ħarġu minn Female Ward 1 tal-Isptar Monte Karmeli għal madwar siegħa u nofs biex josservaw direttiva li ngħatatilhom. Dan seħħ wara li kerer u uffiċjal tas-sigurtà li s-Sibt filgħodu kienu xogħol fl-Isptar Monte Karmeli spiċċaw midruba u kellhom jieħdu kura fiċ-ċentru tas-Saħħa tal-Mosta wara rewwixta minn grupp ta' persuni. Net News jinsab infurmat li l-każ inqala meta n-numru ta' persuni li kienu f'dan l-isptar fuq ordni tal-qorti brabta ma' każi ta' droga għajmu l-inkwiet. Il-każ seħħ Female Ward 1, waħda mis-swali li qed tispiċċa tintuża b'taħlita ta' persuni bil-vizzju ta' droga u oħrajn bi problemi ta' saħħa mentali. Tiġi spiss li ħafna pazjenti li batu bil-vizzju ta' droga jitpoġġew ma' pazjenti oħrajn li jkunu hemmhekk għal kura fl-Isptar Monte Karmeli f'diversi swali. Minkejja dan l-amministrazzjoni tal-Isptar għal darb'oħra jidher li qed tipprova żomm il-każ mistur tant li ma sarx rapport lill-Pulizija. Il-każ seħħ biss ftit sigħat wara li l-MUMN, responsabbli mill-infermieri u l-Qwiebel, kitbet lill-Ministru tas-Saħħa u sammitu responsabbli jekk jinqala xi inċident. Dan għaliex Female Ward 1 fejn jistgħu jinżammu sa massimu ta' żewġ persuni b'akkużi relatati mad-droga l-ammont tela għal 7. Fid-dawl ta' dan l-MUMN talbet li n-numru jinżel għal 2 iżda ġiet injorata hekk kif l-ammont niżel biss għal 4. Nies iskam joħorġu l-barra għax il-komplement ta' ġiex pazjenti drogati li jistgħu tiflaħ dik is-sala ma ntlaħaqx u ma kellhomx oħra li jitilqu l-barra u jmorru għand l-uffiċċju tal-managers tagħhom. Kien hawn li l-Ministeru irreaġixxa u naqqas il-persuni bi problemi ta' droga minn din is-sala għal 2 kif suppost biex bekk l-infermieri daħlu lura fis-sala. L-inċident seħħ jumejn wara li l-maġistrat ġew mifsud innota li mhux suppost jinbagħtu persuni b'akkużi ta' droga f'sezzjoni oħra ta' dan l-isptar, dik tal-forensika. Ġew mifsud iddikjara li l-Forensic Unit tal-Isptar Monte Karmeli supposti l-20 sena li jingħalqet u għalhekk kull deċiżjoni tal-qorti matul dawn is-snin biex persuni jinbagħtu fl-Isptar Monte Karmeli kienet żbaljata.